Kien għal-ħabta tal-5 ta' filgħodu meta s-silenzju tal-għodwa tal-ħadd fi triq Salvu Bsajla f'Birkirkara sfaxxa fix-xejn bil-ħoss ta' ħabta kbira. L-ewwel stħarriġ tal-pulizija wera li kienet seħħet ħabta bejn vettura lussuża u mutur misjuq minn raġel ta' 42 sena minn Nepal residenti Birkirkara li kien qiegħed fuq xogħol iqassam l-ikel. Wara l-impatt, il-karozza ħabtet ukoll ma' 3 vetturi pparkjati. Fuq il-post wasal tim mediku sabiex jassisti lis-sewwieq tal-mutur, iżda huwa ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Fl-istess waqt il-pulizija bdiet bitfittxija s-sewwieq u l-passiġġiera li kienu fil-vettura għaliex it-tlieta li huma ħarbu minn fuq il-post wara l-inċident. Waħda mill-passiġġiera tal-karozza, tfajla ta' 18-il sena resident il-Mosta, instabet ftit tal-ħin wara fil-viċinanzi u ġiet arrestata. Hija ttieħdet l-isptar mater di għall-kura fejn ġiet iċċertifikata bi ġrieħi gravi. Sigħat wara, il-pulizija arrestat lis-sewwieq tal-karozza, ġuvni ta' 17-il sena u l-passiġġier ieħor ta' 18-il sena, it-tnejn minħal qormi. L-investigazzjoni dwar il-każ għadhom għaddejjin. Fl-istess waqt, il-Maġistrat Filip Galja Farrugia ġie infurmat bil-każ u ħatar numru ta' esperti sabiex jassistuh f'din l-inkjesta.